Nsibu numru 4. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu s-Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u laqda fl-Ispirtu s-Santu ħatkun ma'kom il-koll. Tislima minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu lilkom hawnhekk miġbura għal din il-quddisa, kif ukoll lil dawk li qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi soċjali ta' djoċesi jew tas-santwarju, partikolarment l-emigranti tal-Awstralja. Ukoll qegħdin insellmu nagħtu tislima u għaqda ta' talb lil dawk li qed isegwuna permezz tal-UTV. Ħuti ew nitolbu maħfra minn nuqqasijiet mid-dnubiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emin, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddisa għall-erwieħ tal-familja Abela, Giuseppe u Angela Abela. Nitolbu u Alla għajn ta' ħelsien, salvazzjoni tagħna, għati widen għat-talb li fiċ-ċokon tagħna qegħdin nagħmlulek. Inti fdejtna bid-demm imqaddes tiegħek. Għamel li ngħixu bik u li fik iseħħilna nsibu sliem u l-ħarsien għas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien wieħed Fariżew jismu Gamaliel mgħallem fil-liġi u miġjub mill-poplu kollu qam fis-Sinedriju u ordna li lill-Apostli joħorġuhom il-barra għal ftit. Imbagħad qal lil sħabu: Irġiel ta' Iżrael, iftħu għajnejkom, x'sejrin tagħmlu lil dawn in-nies? Ftit żmien ilu qam Tewda u beda jgħid li hu xi ħaġa u madwar 400 raġel qablu miegħu. Dan qatluh u daw kollha li kienu marru warajh tferxu u ġew fix-xejn. Warajh ġie Ġuda il-Galilew fi żmien iċ-ċensiment u ġibet poplu sħiħ warajh. Lil dan ukoll qatluh u xterdu daw kollha li kienu marru warajh. Fuq dan li ġara issa ngħidilkom: ħallukom minn dawn in-nies u itilquhom, għax dan il-ħsieb jew ħidma tagħhom jekk iġejja mill-bnedmin qatt tisfa fix-xejn. Iżda jekk iġejja minn Alla ma jseħħilkomx taqirduhom. Araw li ma ssibux ruħkom li qegħdin teħduha kontra Alla. Imbagħad qagħdu fuq il-parir tiegħu, sejħu lill-Apostli qudiemhom u wara li tawhom iswat ordnawlhom li ma jitkellmux fuq l-isem ta' Ġesu, imbagħad telquhom.
Iżda huma ħarġu minn quddiem is-Senedriju ferħana talli ġew meqjusa bħala nies li jistħoqilhom li jkunu immaqdra minħabba l-isem ta' Ġesu. U kuljum fit-tempju u fid-djarhom kienu jgħallmu u jxandru bla waqfien li Ġesu u l-Messija, il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali, ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nammar fid-dar tiegħu. ħaġa waħda tlabt lill-mulej nammar fid-dar tiegħu. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi. Quddiem min għandi nitwerwer? Flimkien? Ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nammar fid-dar tiegħu. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej. Ħaġa waħda infittex li nammar fid-dar tiegħu tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej jien u nħares lejn it-tempju tiegħu. Flimkien ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nammar fid-dar tiegħu. Nemmen li qed nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej. Żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej. Flimkien ħaġa waħda tlabt lill-mulej li nammar fid-dar tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn in-naħa l-oħra tal-Baħar tal-Galilija jew ta' Tiberija. Ħafna nies marru warajh għax raw is-sinjali li kien jagħmel bil-fejqan tal-morda. Ġesu tela fuq l-għoljiet u qatt hemm bil-qiegħda mad-dixxipli tiegħu. Kien riplejt il-festa tal-Lut. Ġesu rafajneħ, lemaħ kotra ta' nies ġej għalih u qal lil Filippu, nen nixtru l-ħobs biex dawn ikollhom x'jieklu. Dan qalulu biex jippruvaħ għax hu kien jaf x'sejjer jagħmel. Filippu jiġbu 200 dinar ħobs ma jkunux biżżejjed għalihom biex kull wieħed minnhom jieħu xi ftit. Wieħed mid-dixxipli tiegħu Indri hu xmun Pietru qallu għaw tfajjel għandu 5 ħobżiet tax-xejr u 2 ħutiet żgħar. Imma dawn x'inhuma għal daqshekk nies? Edu n-nies bil-qiegħda qal Ġesu. Dik in-naħa kien hemm ħafna ħaxix, għalhekk in-nies xi 5,000 raġel għadu bil-qiegħda. Ġesu ħal ħobżiet. Radd il-ħajr. Qassamhom lil dawk li kienu bil-qiegħda. Hekk ukoll għamel bil-ħut. U kulħadd ħa kemm ried. Meta xebgħu, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, iġbru l-loqom li baqa' biex xejn ma jinħela. Marru jiġbruhom u imlew 12 qoffa bil-loqom li kien fadlilhom. Mill-5 ħobżiet tax-xejr wara li kienu kielu. Għalhekk dawn in-nies meta raw dan is-sinjal li jagħmel Ġesu qalu, dan hu tassew il-profeta li għandu jiġi fid-dinja. Imma Ġesu meta ntebaħ li kienu ġejjin biex jeħduh bil-fors ħalli jagħmluh sultan, raġa' warrab waħdu lejn l-għoljiet. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Il-ferħ tal-għid qegħdin fi żmien il-għid ifakkarna li Ġesu rebaħ il-mewt bil-ħajja. U din tolqotna mill-qrejb għax il-bniedem għandu biża' kbir mill-mewt. Il-bniedem jaf li hemm appuntament li ħadd ma jista' jaħarbu. B'din il-ġrajja tal-qabar vojt, kull min imiss ma' Kristu, imiss ma' dik l-imħabba li ma tmut qatt.
Allura t-tama hija qawwija. Issa millum il-qudiem fil-qari tal-liturġija nhar ta' xogħol se jkollna garanzija oħra, mhux biss li Ġesu qam mill-mewt biex miegħu nqumu aħna wkoll, le, mhux biss. Il-qari li se nibdew issa jurina li Ġesu rid jibqa' magħna fl-Ewkaristija. San Ġwan li minnu qrajna l-Vanġelu, għad-differenza mit-tliet evanġelisti l-oħra ngħidulhom sinottiċi, Marku, Matteo u Luqa, ma jtinix ir-rakkont tal-aħħar ċena, jagħtina diskors twil li Ġesu għamel fl-aħħar ċena, imma ma jagħtix ir-rakkont tal-aħħar ċena kif jagħmlu it-tliet evanġelisti oħra. Jagħtina kapitlu importanti, is-sitt kapitlu, u dan hu l-bidu tiegħu. Għax qed ngħidu dan? Għaliex aħna msejħin biex napprezzaw l-Ewkaristija. Aħna msejħin biex nemmnu fil-qudiesa. Aħna msejħin biex ma niddisprezzawx l-ostja mqazza fid-da. Aħna msejħin biex meta nitqarbnu, nkunu nafu x'qegħdin nagħmlu. Aħna imsejħin biex għall-familji tagħna l-ewwel tqarbina ta' wliedhom ma tkunx l-aħħar waħda wkoll. U Ġesu llum jirrakkontalna 5,000 raġel dawk in-nies, 5 ħobżiet, jgħidilna tax-xejr, u 2 ħutiet, u Ġesu jitma' lil kulħadd. Mill-ftit jitma' lil ħafna. U jibqa' 12 qoffa iġbruhom biex ma jinħela xejn. Raw ir-riżorsi li hawn fid-dinja. Kemm iridu nibżgħu għalihom. Ġesu f'dawn il-Vanġeli se jgħid lill-Knisja għattuhom intom x'jieklu. Ejjew inkomplu l-quddiesa. Hawnhekk mis-santwarju għażiż tal-Madonna, il-jum tal-ġimgħa. Meta aħna kull nhar ta' ġimgħa niftakru fil-messaġġ tal-Madonna dwar il-pjaga, il-moħbija, biex bil-ħobs tal-Ewkaristija nfiequ. Sant'Ignazju t'Antjokja laħal martirju fis-sena 110 wara Kristu, ħafna qrib il-mewt ta' Ġesu, taf x'kien isejjaħlu tqarbejn? Taf x'kien isejħilha l-Ewkaristija il-mediċina biex wieħed ma jmutx, mediċina kontra l-velenu tal-mortalità, mediċina ta' immortalità, rebħa għall-eternità. Il-Madonna minn das-santwarju turina li l-aqwa mediċina Ġesu fl-Ewkaristija. X'min jiekol minn dal-ħobs ma jmutx imma jgħix għal dejjem. Nresqu issa lill-mulej it-talb u l-intenzjonijiet tagħna. Nitolbu għal Papa Ljun biex il-mulej jkompli jbierek il-kelmiet ispirati tiegħu li d-dinja għandha bżonn, u nitolbu għal dan il-vjaġġ li qiegħed jagħmel fil-Knisja promittenti ħafna dik tal-Afrika bil-qawwa ta' missieru spiritwali Sant Wistin. Nitolbu għal paċi fil-qalb, il-paċi fil-familji, il-paċi fid-dinja. Nitolbu għalikom li titolbuna biex nitolbu għalikom il-familji li dal-lejl tliftu l xi ħadd ta' għażiż, għal dik il-persuna li hija agonija. Nitolbu għal min tilef it-triq, għal dawk li llum se jiġu għal qrar. Nitolbu għal ħafna nies li se jiġu hawnhekk. Il-pellegrinaġġi llum mhumiex ftejt. Ġejjin nies mill-Bulgarija, mill-Polonja, mill-Kroazja. Pellegrini li jġibu magħhom is-saċerdot biex aqazzilhom hawnhekk ta' pinu. Hekk jew nitolbu għal min ma jistax jiġi, għal min talab grazzja u ma qalax, għal min ma għandux jitolbu, għal min ma għandux min jitlob għalih. Nitolbu għal xulxejn biex nieħdu ħsieb xulxejn. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nkantaw flimkien numru 9. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħen mulej għall-familja tiegħek, ilqa l-offerta li qiegħda tagħmillek, għatija l-għajnuna u l-ħarsin tiegħek biex ma titlifx il-grazzi li qalet u tasal għallena ta' dejjem fis-sema. Bi Kristu Sidna, il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq u niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, iżda b'ferħ akbar inxandruha f'da żmien fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna, bih u li tiddawl jitwildu għal ħajja ta' dejjem. Bih il-bibin tas-saltna jinfetħu għal fidili, għax il-mewt tiegħu erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-koll għal ħajja ġdida. Għalhekk f'dal-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena, il-qawwiet tas-sema ma' s-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla eda itennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Osanna fl-oli tas-smewien, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewien. Qaddis tas-sew int mulej, intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien ser jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' radd il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi kull darba li niklu dal-ħobs, nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna qed nitolbu biex l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha
wettaqaf l-imħabba mal-Papaljon, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Angela u żewġha Giuseppi, il-mejtin tal-familja Abela, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuka tililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqaddsom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Amen illi magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ġesu rid jibqa' magħna fit-tqarbin, fil-qudiesa, fl-Ewkaristija. Ejjew napprezzaw ir-rigal li fih qed jagħti lilu nnifsu tawliet li aħna dit-talba ntennu. Missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija sliem u l-għaqda li jintrid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Mulej Ġesu, għamel li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek, ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi, ta' moħħi u ta' ruħi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jien dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Inkantaw flimkien numru 2.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu xerred dejjem il-ħnina tiegħek fuq dawk li inti salvajt mulej, żommhom taħt il-ħarsin tiegħek biex dawk li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu jġarbu l-ferħ tal-qawmien b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Infakrukom li dalgħodu mis-Santwarju ta' Pinu ikun hemm il-programm fuq it-televiżjoni UTV li se jitratta l-erbat, il-mixja li ssir fis-Santwarju mill-lejt ta' Kristu għall-Assunzjoni, lejt ta' Marija. U allura se nistiednu anke lin-nies partikolarment għal mument speċjali li se jkollna din is-sena. Illi bejn il-quddisa tal-5 u dik tas-6:30 se jingħat rużarju għal paċi. Rużarju hawnhekk f'din il-Bażilika li jagħlaq billi imbagħad Ġesu Ewkaristija jinżel fostna u nirċievu l-barka tiegħu. Nħeġġu l dawk li jorganizzaw minibuses jew pellegrinaġġi biex jaħsbuha li jkunu hawnhekk għal din it-talba tar-Rużarju. Tarif iktar il-qudiem anke dwar qudiesa bl-Ingliż li se jkun hawn fl-Erbat fil-11:15 ta' filgħodu. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja minnija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja minnija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja minnija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba l-kulħadd.